Fid-Dipartiment tal-Fiżika fl-Università ta' Malta bħalissa għaddejja riċerka interessanti li ser isservi ta' benefiċċju għal buwaddasa Maltin, Awċin u anke oħrajn f'pajjiżi oħra. Din ir-riċerka li għadha fil-bidu tagħha se twassal biex jonqsu riski ta' problemi f'saħħet il-buwaddasa wara li jitelgħu minn qiegħ il-baħar. One News tkellem ma' xjentist Dr. Joseph Caruana li spjega problema ewlenija li wieħed jista' jħabbat wiċċu magħha wara xi jazza. Waħda mill-problemi prinċipali li l-għaddasa jiffaċċjaw illi meta jinżlu fil-fond waqt id-dajfs tagħhom u jqattaw ammont ta' ħin taħt l-ilma, il-gass li huwa nitroġenu, ġifieri, jiġi assorbit fil-ġisem tagħhom u allura meta jiġu biex jitilgħu lura lejn il-wiċċ jekk jitilgħu b'mod maġġel, dan nitroġenu x'in joħroġ minn ġisimhom jifforma jisom bubbles fil-ġisimhom. Ir-riċerkaturi Maltin se jaraw li b'dan l-istudju jiżviluppaw apparat teknoloġiku li jkun magħmul apposta għal buwaddasa. Dal-proġett li qed jipprova jagħmel u jimla dik il-gap, ġifieri fil-verità nkunu qegħdin nimmonitorjaw l-għaddas innifsu u mhux nibbażaw biss fuq it-teorija, iżda nkunu qegħdin nagħmlu kejl dirett fuq il-ġisem tad-diver biex il-profile li jkollu utila lura lejn il-wiċċ ikun b'mod tailor-made għalih. Ix-xjentist jispjega li r-riċerka se tara li l-buwaddasa ma jiġux bżonn kura fl-isptar. Ikun qiegħed inqas ħafna r-riskju ta' problemi għall-għaddas, ġifieri li jekk ikollu xi dive li hija challenging, ġifieri fil-fond ħafna pereżempju jew duration twila fej allura r-riskju jola. Qed naqqas dan ir-riskju li jiżviluppaw lu problemi wara d-dive. Dan il-proġett li mistenni jieħu madwar 2 u nofs ma setax isir mingħajr il-finanzjament ta' 200,000 euro minn skema tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Fil-fatt il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici saħaq kif dan il-proġett jista' jidħol fis-suq internazzjonali. Daw riċerkaturi Maltin ħajsibu soluzzjoni għal problema internazzjonali fejn jidħol settur partikolari f'dan il-każ tal-buwaddasa. It-tieni ħaġa illi dan huwa element importanti ħafna ta' opportunità ta' kommerċjalizzazzjoni. Ġifieri dan il-prodott li ħajoħolqu l-Maltin u mbagħad ikun jista' jiġi kommerċjalizzat u bekk jinħolqu impjiegi ġodda u ġid ġdid. Intant ix-xjentisti qalu wkoll li sa issa kollox jindika li din ir-riċerka se tkun waħda ta' suċċess.